Sentimenti antiki nitlob il-mewt jaħkimhom. Sentimenti sempeljati qas nafx nagħmel bihom. Qalu li ċerti affarijiet aħjar qas nurihom. Imma da sentimenti tiegħi u xbajt naħbihom. Li tqal ħaġa li tista' tagħmel naħseb hija li turi il-min jagħmelek li m'intix perfett. Li mhux ħaddikom iċ-ċans. Ta' malaj qabel ma ħallikom, men, ħudu ħsib il-sħabkom, daf kif kulħadd ibati minn xi ħaġa depression, anzjetà, far the fuck jagħti ma m'hemmx għalfejn isseftru b'xulxin, ġust tagħtu kuraġġ il-xulxin, men. Għabbek nixtieq ngħid grazzi lil Becky tal-li dejjem tkun miegħi u dejjem tipprova tgħinni, taf kif il-Greg Fed Clifton dejjem kienu hemm Etienne ilu hemm il-bidu, nixtieq ngħid grazzi l-Justin u Duncan, alright jew. Ngħid grazzi l-Matthews kollha u n-nies kollha li naf għax hemm wisq. Men, bidlu isimkom. Nixtieq ngħid grazzi l-Kim ukoll tal-li Leona James, ngħid grazzi l-Tanti, l-Iran Clayton Fishkalt, il-Majċa Trobok u mon nimmali għajja minnem. Nixtieq ngħid grazzi l-Ġamri. Min jaf x'għamlu da s-sajf jew, il-kid u hekk tax-xogħol. Relax. Nixtieq ngħid grazzi kull minn Eni, anke jekk ma jafx, għax ma nafx nurija, imma tal-inqas taf li napprezza. Grazzi. Sentimenti.